Il-Partit Nazzjonalista għandu track record ambjentali mill-aqwa. Għal dan il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil fl-aħħar sessjoni tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Ara ma tħallu l-ħadd jgħidilkom il-rekord ambjentali tagħna mhux tajjeb. Ir-rekord tagħna ambjentali huwa rekord tajjeb. U għandna nkomplu nibnu bħala partit fuq dan ir-rekord. Iżda din id-dikjarazzjoni tikkontradixxi dak li qal fid-diskors tiegħu ftit tal-minuti qabel il-Viċi Kap Nazzjonalista Mario De Marco, fejn hawnhekk jammetti li fil-passat saru żbalji ambjentali li għadna nħossu l-konsekwenza tagħhom sal-lum. Ejja nkunu konxi u li biżżejjed biex nirrikonoxxu li wettaqna wisq żbalji ambjentali fil-passat fl-interess tal-hekk imsejjaħ żvilupp ekonomiku. F'diskors ta' madwar sija Busuttil ma għamel l-ebda referenza għal fatt li fl-2002 il-Partit Nazzjonalista rrid jagħmel miżbla fiż-żon Qor. Da minkejja din l-aħbar ħarġet fil-ġurnali sigħat qabel ma beda il-Kunsill Ġenerali. Busuttil qed jopponi għal kollox l-iżvilupp tal-American University of Malta fiż-żon Qor. Mal-Prim Ministru ngħidlu wkoll jekk le allura ħajkollok tgħaddi minn fuqna. Busuttil defenda dak li qalu l-kumpanija ta' esperti ERIB fuq il-każ tal-konkrit inferjuri fl-Isptar Mater Dei u se jaħlu bħala devjazzjoni u tfih ta' tajn, l-istess espressjoni li juża fl-iskandlu ta' Giovanna De Bono. Biex tiddevja l-attenzjoni inti tipprova titfattajn, toħloq allegazzjonijiet illi minnhom mbagħad ma jsir xejn. Tul il-Kunsill Ġenerali spikka diskors għall-Europarlamentari David Casa. Hawnhekk huwa qal jħossu fortunat li tallem ħafna minn politiċi kbar fosthom Giovanna De Bono. Illi kellna politiċi illi ngħid fortunat illi flimkien ma' dawn in-nies immaturajt fil-politika, immaturajt fil-valuri li għandu dan il-partit. U iva, anka politiċi bħalma kienet Giovanna De Bono illi nsellmilha minn hawn. L-uniku xewqa li għandu Casa hija li mhux isir Segretarju Ġenerali, iżda li l-Partit Nazzjonalista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali.